F'Awwissu f'Malta kien hawn żewġ terzi inqas wasliet ta' immigranti mill-istess xahar tas-sena l-oħra. F'intervista fuq l-istazzjon il-Ħadd filgħodu, il-Prim Ministru Robert Abela innota li dan l-istess xahar kien wieħed li esperjenza ammont ta' tluq ta' immigranti mill-Libja ħafna ikbar. Bħala pajjiż għamilna minn kollox u aktar milli minn kollox biex in-numri ta' wasliet f'pajjiżna biss insemmi Awwissu, il-peak season, il-peak month tal-immigrazzjoni. Dis-sena kellna wasliet żewġ terzi inqas milli kellna is-sena ta' qabel minkejja li tluq mill-Libja kien ħafna iżjed. U tenna li pajjiżna ma jistax jerfa l-piż tal-immigrazzjoni fil-Mediterran waħdu għaliex fi kliemu Malta hija full up u ma tistax tkompli tilqa' aktar immigranti irregolari. Hawnhekk spjega kif huwa surreali li l-kandidat tal-establishment għal kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal pubblikament li Malta mhux vera full up. Dejjaqni statement, ma rridx nidħol fil-kontroversi l fil-Partit Nazzjonalista bħalissa, li jkollok wieħed mill-kontendenti prinċipali, il-kontendent tal-establishment ħansejjaħlu hekk, illi jgħidlek Malta mhix full up. Kif Malta mhix full up? Jiġifieri kieku kellu jkun dal-individwu fil-pożizzjoni tiegħi ta' Prim Ministru. Il-messaġġ li se jibgħat l-Ewropa se jkun Malta mhijiex full up. Il-Prim Ministru stqarr li l-prinċipju se jibqa' nuqqas ta' wasliet. Spjega kif problema prinċipali hija li gruppi kriminali qed jitraffikaw l-umani u l-membri stati tal-Unjoni Ewropea mhux qed jerfgħu parti mill-piż. Dan kien ċar fil-każ tal-immigranti miżmuma fuq il-bastiment Etienne Maersk. Insemmilek il-każ tal-bastiment illi riċentement ftit tal-jemilu b'27 immigrant fuqu tħalla 38 ġurnata fuq il-baħar. Għaliex? Għaliex 27 stat membru ma rridux jieħdu mqar immigrant wieħed kull wieħed. Il-Prim Ministru temm jgħid li l-awtentiċità fil-politika hija kruċjali u stqarr li huwa minn dejjem kien trasparenti man-nies u lest li jieħu kull deċiżjoni diffiċli. Kemm tkun diffiċli? Li meta tiġi għal mument tad-deċiżjoni joħodha ibsa kemm hi ibsa diffiċli kemm hija diffiċli u li f'ħajtu ħajja normali u ma jipritkax mod u llum iridna nagħmlu mod ieħor, fl-aħħar mill-aħħar l-awtentiċità fil-politiku.